Evgeni u Xezana Bodixtianu, koppja Russa residenti f'Malta li għandha wkoll ċittadinanza Maltija, fil-lim li għaddew kienet ordnata tħallas xejn anqas minn 2 miljun euro f'self u imaxijiet dovuti lill-bank lokali. Il-kumpanija DHM Property Investments li hi tal-kumpanija Russa u l-kumpanija assoċjata Zebra Group wara proċess twil fil-qorti kienu ordnati jirrifondu lill-bank is-somma ta' 2 miljun euro biex hekk ikunu qed jagħmlu tajjeb għal 6 każi ta' self mill-istess bank. Ir-riżulta fis-snin ta' wara li dawn il-ħlasijiet lura lill-bank ma kinux qed isiru aktar u bdew jakkumulaw ukoll imaxijiet dovuti lill-istess bank. Dan il-każ mhux l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għal din il-koppja Russa. Dan wara li ftit ta' snin ilu kienet ordnata tirrifondi 58,000 euro f'miżati tal-iskola li kienet ġabret bil-qudiem għad-detriment ta' student li din l-om ħalset sal-inqas ċenteżmu għas-sena skolastika li kien imiss biex imbagħad lejlet il-ftuħ tal-iskola il-koppja għalqet ħesrem din l-istess skola. Il-koppja Bodixtianu, il-proprjetarja ta' skola Russa ta' tip boarding li tinsab f'San Pawl il-Baħar u tul is-snin li għaddew kienet ħadet self kbir mingħand il-bank biex tmexxi din l-iskola. Dwar dan il-każ partikolari kien hemm ħafna mistoqsijiet minn bosta ġenituri Russi li kienu għażlu li jibbagħtu lil uliedhom f'din il-boarding school. Iżda dawn il-mistoqsijiet baqgħu qatt ma twieġbu għalkemm der evidenti li l-koppja Russa li ngħatat ukoll iċ-ċittadinanza Maltija kella problemi finanzjarji kbar. Ir-riżulta wkoll minn aktar stħarriġ li sar li aktar ġenituri kienu ngidmu b'dan il-mod. Fid-dawl ta' dawn il-każijiet ta' frodi, l-iskola għalqet il-bibien tagħha bil-konsegwenza li bosta ġenituri Russi kienu kostretti jibgħatu lura lil uliedhom f'pajjiżhom minħabba li f'Malta ma natawx dak imwiet lilhom.